Dak ippubblikat fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jitfa' f'periklu lil madwar 10,000 familja u anzjani. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza bit-tema Malta flimkien it-tlieta wara nofsinhar b'reazzjoni għal dak propost fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-kirjiet ta' qabel 1995. Il-Partit Laburista tenna li b'dak propost il-Partit Nazzjonalista tefa' bomba tal-ħin fuq dawn il-familji u kompli uri kemm m'għandu l-ebda kredibilta f'dan il-qasam. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes fakkar kif kien Gvern Laburista li sab tarf ta' din il-problema ftit ta' xurilu wara li amministrazzjonijiet nazzjonalisti tefgħu taħt it-tapit din il-kwistjoni. Dan permezz ta' riforma fil-liġi tal-kera li ħadet ħsieb kemm lis-sidien tal-proprjetajiet kif ukoll tal-inkwilini biex bekk ġiet assigurata il-protezzjoni massima lil min l-aktar kellu bżonn din ir-riforma. Jekk inti għandek pensjonant li għandu 6,000 euro u daħaj kollu s-sakirja ta' 9,000 euro għall-ewwel 3 snin qed jgħidilna Bernard Grek ħajtih dak is-sussidju ma jittejper jaħħulu sakemm da jinqata' darba l dejjem. Allura dal-anzjan ħaj jispiċċa jħallas bil-pensjoni li għandu ta' 6,000 euro, 9,000 euro ħanejdu hekk kera fis-sena. Dak ifisser prattikament qed titfal barra lil dak l-anzjan mid-dar tiegħu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi tenna li din il-proposta tkompli tikkonferma l-element tal-passat li għadu jħaddan fih danu l-Partit Nazzjonalista. Zrinzot Soppardi rrimarka wkoll kif dawn it-tip ta' proposti jikkonfermaw in-nuqqas ta' ħila tal-Partit Nazzjonalista li jmexxi l-pajjiż. Huwa fil-fatt rimarka n-numru ta' manifesti li ħareġ il-Partit Nazzjonalista f'numru ta' jiem. Għalulna fl-aħħar jiem illi ħarġu manifest. Imma taħjeb illi ngħidu illi ħarġu 4 verżjonijiet tal-manifest. Issa qegħdin forsi nistennew li jerġa' jinbidel dan il-manifest. Imma effettivament qegħdin naraw illi ma jafux ser jaqbdu jagħmlu. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha 5 snin tgħid illi tinsab ippreparata biex tmexxi l-pajjiż u f'temp ta' 3 ijiem inbidel il-manifest. Il-Partit Laburista temm jgħid li l-għażla tal-Partit Nazzjonalista biex imexxi pajjiżna fis-26 ta' Marzu titfa' f'periklu l-kisbiet kollha li jagħmel pajjiżna fl-aħħar snin. Għalhekk l-importanza li l-Partit Laburista jingħata l-fiduċja biex pajjiżna jibqa' jimxi lejn il-futur.